Il-sira obdu f'kollox l-sidin tagħkom skont il-laħam mhux b'qadi online bħalli kieku biex toġbu sempliċement lin-nies. Iżda fis-sinċerità tal-qalb u tibżgħu mis-sit. Kwalunkwe ħaġa li tagħmlu aħdmuha bil-qalb bħalli kieku għas-sit u mhux għan-nies. Tafu illi minant is-sit għad tirċievu l-premju tal-wirt lis-sit Kristu taqdu. Għax min jagħmel id-deni se jottini lura l-konsegwenzi tad-deni li jkun għamel u m'hemmx parzjalità. Sidien ipprovdu lill-sira tagħkom trattament ġust u fer. Tafu li intom ukoll għandkom sit fis-sema. Amen. Nitwildu trabi imma aktar ma nikbru mbagħad aktar nibdew nsiru konxji illi għandna doveri u d-dmirijiet. Allura jkunu doveri ċkejkna, tagħmel il-homework. Aktar ma nmaturaw aktar il-sens ta' dmir u ta' dover jitqawwa fina biex imbagħad finalment insibu postna fuq fix-xogħol xi ħidma, xi professjoni li nkunu qbadna, impjieg, karriera. Tafu fuq x'qed nitkellem għax naħseb jiena kollha kemm aħna xi darba oħra xi ftit jew ħdimna u tajna il-sem tagħna. L-importanti huwa li f'dan il-qasam illi inqattaw ħafna sigħat fih. Fatt il-mulej stess jgħidilna 60 taħdem u strieħ ġurnata mbagħad. Kanta titqassam il-ġimgħa tagħna għal dawk li s-soċjetà tippermettilhom. Min huma tobba u jaħdmu bis-sara. Imma għandna il-ċank kbir ta' ħajjitna illi huwa ddedikat għax-xogħol. U mbakru filgħodu u nieħdu l-kolazzjon u noħorġu għal fuq il-lant tax-xogħol. Esperjenza komuni ħafna il għaliex Alla li ħalaqna fuq xbija tiegħu għamilna ħaddiema. Alla huwa ħaddiem, Alla ħalaq is-sema u l-art u ikompli jżomm l-univers tiegħu u l-istess ħaġa aħna għax nixbħuh irridna nkunu ħaddiema, nkunu li nagħtu servizz jew nipproduċu xi ħaġa. U dak huwa s-sabiħ tax-xogħol. X'atteġġjament qegħdin nadottaw lejn ix-xogħol, kif inħarsu lejh? X'inhi l-perspettiva tagħna lejn ix-xogħol? Meta jiġi tnejn filgħodu, bliema ħeġġa u bliema entużjażmu tmur lura għax-xogħol. Ġbart ftit osservazzjonijiet illi nixtieq illi nikkonsidrawhom flimkien sabiex forsi fejn tħallna fis-sqaq noħorġu minnu u nesperjenzaw il-milja tal-barka illi Alla jrid jagħtina permezz tax-xogħol, permezz tal-karriera tagħna hi x'inhi. U naħseb l-ewwel ħaġa, l-ewwel osservazzjoni li hija rivoluzzjonarja u hija sorpriża għal ħafna nies hija din. Jkollok tmur il-Jobs Plus u jgħidlek inti meqed ħadmek. Tgħidlu l-Lufthansa ta' Kniki jew is-Sur Stivala skont ma' min qiegħed jagħtik il-paga. Però għall-Kristjan fil-sens sublimi profond tal-kelma, l-impjegatur tagħna, l-employer tagħna huwa l-Mulej Ġesu Kristu. U din l-ħaġa noħduha bis-serjetà dan il-fatt illi il-Mulej Ġesu Pawlu jgħidilna li kwalunkwe ħaġa li tagħmlu aħdmuha bil-qalb bħalli kieku għas-sit u mhux għan-nies. Is-servizz qegħdin nagħtu il-xogħol li qegħdin nirrendu minn ġurnata l-oħra qegħdin nagħtuh lill-Mulej. Issa naħseb jiena hija l-esperjenza ta' ħafna minna li meta ħdimna jew għadna naħdmu, kultant ix-xogħol għandu ħabta jsir repetittiv u monotonu. U tajt bil-ġisiru l-5 għalli mullu għalla id-dar.
kwalunkwa ħaġa li qed tagħmilha ripetutament, jiena naħseb anke l-President tal-Amerika wkoll xogħlu huwa monotonu. Il għaliex dik hija l-linja ta' ħajtu. Però fir-realtà meta naħsbu li jiena qed inservi lil Mulej, avolja f'ħidma li tista' ma tkunx apprezzata, u ħafna mill-ħidma tagħna mhijiex apprezzata. Ħadd ma jiġi jtappilna fuq spallitna għax-xogħol nkunu għamilna, vera? Meta jiġu jkellmuna meta tkun għamil xi ħaġa ħażin. Meta tieħu falsa stikka mbagħad għandek warning, vera? Però ħafna mix-xogħol tagħna mhux apprezzat, ħafna drabi nkunu trattati inġustament fuq il-post tax-xogħol. L-affarijiet jibdew jiffrustrawna u da. Jekk insommu f'moħħna illi finalment jiena impjegat mal-Mulej Ġesu. Pawlu għawek infatti qed jindirizza insara li kienu il-sira dakinhar. Tistgħu timmaġinaw kemm kienu maltrattati dan nies. Kemm kienu maltrattati, la kienu jirċivu paga, la kienu jirċivu grazzi wara l-ġurnata tax-xogħol, xejn affattu. U Pawlu qed jgħidilhom li intom tafu illi minant is-sit għad tirċievu l-premju tal-wirt li s-sit Kristu qegħdin taqdu. Żommu f'moħħkom din l-aħwa. Illi meta tmorru fil-fabrika jew fil-lukanda jew fil-kwalunkwe post fejn taħdmu li s-sit Kristu qegħdin taqdu fl-aħħar mill-aħħar. U allura dan il-fatt jitfa' l-ħidma tagħna f'orjentazzjoni sorprendenti u ġdida. Ix-xogħol ma jibqax dik il-ħaġa xi dwejjaq ta' bil-fors għax irid naqla l-paga, għax altrimenti ma ngħix. Aħna qegħdin inservu lis-Sid Ġesu bħal f'kull sfera oħra ta' ħajjitna. Ninsabu fejn ninsabu 24 sija kuljum qegħdin inservu lis-Sid Ġesu. Allura x-xewqa tagħna hija li noġbu lill-Mgħallem tagħna, noġbu lis-Sid Smewieti tagħna. Is-sem tagħna jista' jkun ċkejken, jista' jkun oskur, jista' jkun insinifikanti ħafna. Frattant Ġesu jwedna illi jippremjah. Jippremja is-servizz li nkunu tajna. F'Mattew infatti jgħid illi kull min jisqi wieħed minn dawn iż-żgħar biss tazza ilma kiesaħ fis-sem ta' dixxiplu. Tassew ngħidilkom żgurament mhux se jitlef il-premju tiegħu. Ġifieri kull servizz li nagħmlu mhux biss fuq il-post tax-xogħol, dak Ġesu iwedna illi ta' bilħaq jippremjah. Osservazzjoni oħra illi nistgħu nisiltu mill-Iskrittura dwar ix-xogħol tagħna hija wkoll sorprendenti għal ħafna Kristjani. L-impjieg tiegħek huwa qatt ta' qima. Huwa qatt ta' qima. Il-mulejn imuh ovvjament fil-ġabra tal-qaddisin tiegħu, inqimuh fil-devozzjonijiet privati tagħna, mal-familji tagħna, imma b'mod speċjali u iva ukoll fuq il-post tax-xogħol. Hemmhekk int qiegħed tagħmel qatt ta' qima. Appena nqisu hekk tiskopri u ġarrab ferħ illi altrimenti jaħrablek dal-ferħ. Fuq il-post tax-xogħol hemmhekk qiegħed tagħti qima lill-mulej. Affarijiet komuni u ordinarji ma jibqgħux ordinarji, imma jiksbu sinifikat etern. Int qiegħed taqdi lis-Sid Ġesu. X-xogħol tagħna ma jitkejjilx bis-suċċess mondan jew bil-kumdità iżda dik iċ-ċertezza ħelwa fina nfusna il-ħidma tagħna hi x'inhi. Għandha sinifikat etern. Irridu fuq kollox noġbu lis-Sid tagħna. Infatti il-mulej sejħilna. Għana nitkellmu dwar vokazzjoni. Il-Kristjan huwa avokat. U avokat huwa msejjaħ biex igawdi relazzjoni tajba mal-ħalliq tiegħu permezz
ta' Ġesu Kristu, meta aħna nafdaw fih, f'dak illi kien mislub għalina fuq is-salib, Alla jaħfrinna, u dik hija vokazzjoni illi dawritli id-direzzjoni ta' ħajti. Ma għadniex taħt il-kundanna, mista ninsab fil-favur tal-Alla. Ma dik il-vokazzjoni wkoll, kull Kristjan għandu vokazzjoni partikolari li Alla ipoġġina f'post u f'ċirkostanza, jew f'karriera, jew impjieg, illi jgħoddu għalina. Issa naf illi hemm dak l-ispirtu ribellus fina u kultant ngħidu ġbajt. Għad tifhem. Imma rridu narfu illi il-karriera tagħna, l-impjieg tagħna avolja forsi hija pjuttost umli. Dik hija l-vokazzjoni illi Alla sejjaħlek għalija. U allura kull persuna hija qiegħda fi stazzjon partikolari bil-ħatra għarfa tal-Alla. Mhux b'kombinazzjoni, mhux bl-addoċ, Alla jaf fejn int topera l-aħjar, fejn int tista' tagħti il-massimu tiegħek. Allura kull persuna sewek hija negozjant, koka, bejjieħ tal-ħaxix, skrivan, nutar, tabib, kirurgu, bennej, kennies, accountant, inċint, infermiera, IT technician, nutar, pittus, karpan. Kolla qegħdin nagħmlu xogħol differenti, kollha ninsabu dipendenti minn xulxin biex is-soċjetà tagħna tiffunzjona u nkunu qegħdin ingawdu mir-relazzjonijiet tagħna ta' bejnietna. Dak huwa s-sabiħ. Kif Alla bil-ħatra tiegħu irrid illi kollha nagħtu is-sem tagħna u iva ngħid dan huwa l-post fejn Alla irridni bħalissa illi nkun. Allura, 60 taħdem, ix-xogħol kwotidjan, ix-xogħol ta' kuljum minn ġurnata l-oħra, isir mhux xi ħaġa ta' peace, hemm element ta' peace meta Adam dineb Alla qallu issa bl-araq ta' ġbinek taħdem. Hemm element ta' dbatija u frustrazzjoni fuq il-post tax-xogħol minħabba dnub imma. Aktar minn hekk però bil-fidi il-xogħol nistgħu napproċċjawh u nagħmluh qatt ta' qima lill-Alla. Qatt ta' qima lill-Alla. Qatt ta' adorazzjoni lilu, xogħol maħdum b'onestà, b'diligenza ġifieri, bibżulija, b'impenn, b'imħabba. Dan huwa milquh minn Alla missierna bħala offerta. Bħala offerta illi tista' tidher insinifikanti għal ħaddieħor, però għal Alla hija importanti. Hija importanti illi l-Alla toġbu. Tgħidli forsi ma xogħol ma jidirx u ma ftakax x'qal il-Mulej Ġesu f'Luqa 8 vers 17. M'hemm xejn moħbi li mhux se jsir evidenti, lanqas xejn mistur li mhux se jkun magħruf u jinġieb fil-beraħ. U fatti fil-ġudizzju dak li ħajġri, dak l-emejjel tajba, is-servizz li nkunu tajna mhux biss fuq il-post tax-xogħol, Ġesu se jarafhom apertament. Kont bil-ġuħ u tmajtuni, bil-għaċċu sqejtuni, mar-radju ġejtu żuruni. Is-servizz li nagħtu għandu ta' bilħaq sinifikat etern. L-impjieg tagħna, din hija osservazzjoni oħra. L-impjieg tagħna huwa mixtla fejn tikber dusija. Tafu x'in-mixtla? Mixtla hija parti żgħira ta' art, ta' ħamrija fil-ġnien, fejn il-bidwi jiżra żerja tiegħu, imbagħad x'in tibda tikber, tat-tadam pereżempju, jaqlaħħom imposthom u jerġa' iħawwilhom band oħra biex imbagħad jifjurx. Imma dik hija mixtla. Ix-xogħol tagħna, l-impjieg tagħna huwa mixtla fejn tikber dusija. Tifhmu għadin? Ħafna drabi ix-xogħol tagħna huwa xi ħaġa
sekulari, xi ħaġa ta' id-dinja, xi ħaġa ta' bil-fors, ma stax tgħaddi mingħajrha, però Alla fl-erf tiegħu jinqeda bix-xogħol li jagħtina bid-dover li aħna rridu naqdu biex nikbru fil-qdusija. Ix-xogħol mhuwiex distrazzjoni mid-dedikazzjoni tiegħi lil mulej, bħalli kieku huwa xi ħaġa second rate. Le, x-xogħol. Ix-xogħol huwa propjament espressjoni prinċipali tal-qdusija tiegħek. Hemmhekk ħaturi li inti ta' bilħaq moti u marbut mal-mulej Ġesu u twieġeb għalih. Ix-xogħol huwa l-forġa tas-santifikazzjoni tagħna. X'inhi forġa? Il-ħaddiet, fejn trabbejt kellna ħaddiet. U kull meta ngħaddu dejjem nisimgħu ċempel fuq l-inkwina, kellu l-mazza u l-inkwina dil-ħadida kollu l-ħadida idaħħalha fil-forġa. Nar jaqbad, tajjeb? Il-ħadida tibda ssir ħamra, imbagħad tija bil-mazza. Jibda jiffurma biex finalment issir parti minn gallerija, pereżempju. Ix-xogħol tagħna huwa l-forġa fejn Alla qiegħed isawwarna. Qed isawwarna. Issa il-ħadida kieku tħoss waqt li qiegħda fil-forġa xtajt. Kwajma. Vera? Għaliex tkun qed tweġġa. U fuq ix-xogħol hekk jiġri. Fuq ix-xogħol Alla jdaħħalna f'dik il-forġa sabiex ikkonsagrati għalih jekk il-ħsieb tagħna huwa li jiena qed naqdil lill-mulej Ġesu. Hemmhekk il-mulej jagħmilna nixbħu lill-Imgħallem tagħna. Progressivament, bil-mod, le, ma nsirux nies qaddisa billi nitlu patrijiet jew sorijiet. Jew morru f'xi deżert u nsiru eremiti. Kija konċett żbaljat totalment. Alla jridna fuq il-lant tax-xogħol hemmhekk inservuh fedelment f'din id-dinja, fedelment. Jiġifieri jien meta nippanċja ħanibda naħdem għal min? Mhux għas-Sur Stivala. Is-Sur Stivala għandu dritt tisaqsini u wkoll jagħtini l-paga. Għandu d-dmija jagħtini l-paga. Imma aktar minn hekk illi jiena nservi lill-mulej fedelment. Ħidma fidila, żommu f'moħħok, ħidma fidila. Din hija l-mezz ta' dixxiplina morali illi inti fuq il-post tax-xogħol vera ma tagħmilx li trid. U li jfettillek. Trid iddoq il-qampira biex toħroġ tieħu il-sandwich li ġibt miegħek mid-dar. Vera, hemm ċerta struttura u tittoqgħod għal ċerta regolazzjonijiet. U allura b'dik id-dixxiplina morali nistgħu navvanzaw spiritwalment. Għaliex narfu li aħna m'aħniex ta' nfusna fl-aħħar mill-aħħar. Ta' min aħna? Aħna il-mixtrija ta' Ġesu Kristu. Meta ngħidu li aħna dixxipli tiegħu, aħna nwieġbu għalih. U allura il-Kristjan fidil fuq il-post tax-xogħol jaħdem bis-sabar, b'diligenza u b'autokontroll. Rażna fuq innifsu. Dawn id-doveri ordinarji tal-ħajja, ordinarji, ma qegħdin nagħmlu xejn, m'aħniex qegħdin ntellaw ir-rockets fl-ispazju, qegħdin nagħmlu xogħol illi fl-aħħar mill-aħħar jekk ma nibqgħux nagħmluh, id-dinja xorta waħda ħatibqa' ddur. Xorta waħda. Ġifieri aħna dispensabbli ħafna. Is-soċjetà tgħaddi minn għajna. Ma allura għaliex din realtà għax Alla permezz tax-xogħol illi assenjalna li partikolari fil-każ tiegħi, tajjeb, dak huwa l-mezz biex jiena nikber fil-qdusija u nirrendi ubbidjenza fruttifera, fruitful, ubbidjenza li tagħti l-frott. U Ġesu jgħidilek il-frott jibqa' għall-eternità. Żommu din il-perspettiva ġifieri.
Forsi ħadd mu qed jirringrazzjakom jgħidilkom prosit. Imma l-ubbidjenza tagħna hija għall-eternità. Osservazzjoni oħra dwar ix-xogħol. Ix-xogħol jesponi l-qagħda ta' ruħna. Ix-xogħol juri x'hemm ġew. Jurik. Ix-xogħol jesponi l-qagħda ta' ruħna. Fuq il-lan tax-xogħol inkunu tħallna falqa ta' it-testjar fejn turi xint. Issa, ovvjament, kollha kemm aħna naħseb jiena naqblu li fuq il-post tax-xogħol hemm ċerta sfida. Mhix vaganza. Meta tmur fuq ix-xogħol mhux l-istess bħal meta tmur piknik, vera? Mhux l-istess. Hemm prova. Berġabu jgħidilna mbierek ir-raġel illi jissapporti t-tiġrib. Għax meta jkun sar approvat se jirċievi l-kuruna tal-ħajja lis-sit wieħed lil dawk li jħobbuh. U naħseb jiena mod kif nuru li ta' bilħaq nħobbuh hija billi x-xogħol tagħna naħduh b'sens ta' responsabilità li mulej qed nagħmlu għalik qatt ta' qima għalik. Fuq il-post tax-xogħol il-fiduċja tagħna kemm verament qed nafda fil-mulej, għax aħna faċli ngħidu jiena nemmen, jiena nafda fil-mulej. Ma fuq il-post tax-xogħol huwa nasib jiena il-post ideali fejn inti turi hux verament qed tafda fih. Għax hekk il-mulej poġġik hemmhekk f'dak il-qasam, tajjeb, hemmhekk ħajgħaddik mill-forġa biex jirfinak. U l-fiduċja tiegħek ħassib opportunità biex tesprimi li għanfissa. Għaliex? Għaliex ovvjament fuq il-post tax-xogħol se jġibna f'kuntatt imtawwal, mhux kuntatt ta' darba, ta' ftit minuti bħal meta tmur għand il-grocer bonġu saħħa. Imma hemmhekk prattikament qed tqatta' ħajtek fuq il-post tax-xogħol. Ma' nies illi ma għażilthomx int bħala kumpanija, ma sibthom hemm. U sitwazzjoni ma tistax tibdilha int faċilment, vera, fuq il-post tax-xogħol. Din hija r-realtà u hekk irid naħdem b'dawn in-nies u b'dak ċirkostanzi. Illi qatt mhuma ideali. U allura qegħdin naħdmu ħafna drabi illi hemm nies b'awtorità fuqna, nies li qed jikkmandawna, jagħtuna direttivi. Mur hemm, għamel hekk, iqaf, ibda. Vera u le? Hemm il-pressjoni, hemm il-frustrazzjoni, hemm is-suċċess, hemm il-falliment. Dik hija d-dinja tax-xogħol. Illi imbagħad ukoll mal-nuqqasijiet tal-kollegi tagħna u tagħna nfusna għax ħafna minna lest li naraw id-difetti f'ħadd ieħor. Li jiskartaw, jellargaw, imminx qed tagħmel. F'dan is-sens il-xogħol jiffunzjona bħala mirja. Jew kif jgħidu l-Awċin bħala mera. Jurik xint. Jekk tagħmel dal-eżerċizzju onest miegħek innifsek u tgħid kif qed inġib ruħi fuq post tax-xogħol. Finalment jiena ferħan fuq il-post tax-xogħol. Jew jiena mdejja, jisni wiċċ laskri. U not il-minuti sakemm iddoq il-qampina. Ix-xogħol jurik fejn u sa fejn wasalt. Għaliex fuq il-post tax-xogħol il-gburija moħbija fik tinkixef. Meta l-imgħallem ifaħrek għax għamilt biċċa xogħol tajba, kif tirreaġixxi? Jew meta l-imgħallem iċħanfrek, kif tħossok? Tilqa' dik iċ-ċanfira. Jew meta tintebaħ illi sħabek li daħlu warajk, ġew impjegati warajk, kisbu promozzjoni li inti bqajt ma ħadtix.
lejra, vera, il-biża wkoll, il-biża tal-bniedem. Li inti tagħmel hekk, tmur mal-kotra. Fuq il-post tax-xogħol din tiġri ħafna, tmur mal-kotra. Jekk sħabi jiċċajtaw pastas, nitbissem magħhom, nismagħhom. Il-challenge hemmhekk qiegħed. Illi il-karattru tagħna jibda jinkixef u mhux accidentalment. Għalli qiegħda b'da sitwazzjonijiet ta' fuq ix-xogħol ordinarju tagħna biex jurina u jġibna konxi ta' dnubiet, fallimenti fina, imħabbiet illeċiti, imħabbiet li m'għandhomx ikunu hemmhekk, bruda tagħna lil mulej, jekk tagħmel ġurnata tax-xogħol 8 sigħat mingħajr qasbis jgħaddejk il-ħsieb tal-mulej. Vera? Imma da jiġrilna biex nkunu kapaċi nistqarru dawn il-fallimenti tagħna, nitalmu nirreżistuhom għax hemm meta inti teżerċita lek innifsek kontra l-profanità, kontra l-gideb, kontra l-esaġerazzjonijiet, kontra t-tawwiġ, kontra t-qasqis li jsir fuq il-post tax-xogħol, meta inti tirreżistihom tkun qiegħed propjament taraf x'hemm f'qalbek. F'liema livelli wasalt. Il-post tax-xogħol jittrenjana fil-umiltà u fil-fidi tagħna. Normalment meta qed taħdem hemm xi ħadd fuqek, supervisor, prinċipal seħħlu trid. Anke jekk m'hemmx. Jekk tagħmel xogħol ħażin ħadd tiġi fitra bi xorta waħda. Vera jew le? Jekk tabib jaħdem ar rasu u m'hemm ħadd fuqu, jekk tagħmel xogħol ħażin, hemm ċans li ta' fil-liċenzja tiegħu, vera? Ġifieri kulħadd għandu awtorità fuqu, nistgħu ngħidu hekk, u dik l-awtorità supervisor, pereżempju, mhux jien għażiltu. Jiena matul is-snin ħdimt ma' kapijiet ta' skejjel li kienu eċċellenti u oħrajn li kienu inqas eċċellenti. Ma dawn taħdem b'inizjattiva u bi kreattività u bi pjaċir. U ma l-oħrajn ħadibda tajt, tifhem, ħanħallihom jiddettaw li l-kwalità tax-xogħol li ħanati. Tajjeb, da kollu huwa spiritualment sinifikanti ma' min qed taħdem u speċjalment minnu fuqek. Inti sa tajt imma għalfejn qed jordna hekk, għalfejn qed jidderġina hekk. Da ma jifhimx. Appuntu. Ma issa huwa hija l-opportunità tiegħek illi tissottometti għall-awtorità. Meta Ġesu kien għadu tfajjel u qed jitgħallem il-mestier ta' Mastru Daxxa ma' Giuseppi ġieli naqsu żgur għal Giuseppi għalkemm kien bniedem ġust u qaddis kellu dnub. Ma Ġesu kien bniedem perfett. Tifel perfett. Fl-ubbidjenza u kollox. Tifhem. Qatt ma għadda ħsieb li mhux aħjar jiena nkun is-supervisor f'dan il-workshop, qatt ma għamel hekk. Ġesu kien sottomess. Aħna u nitalmu naħdmu fedelment taħt sopristant, xi ħadd fuqna. Li huwa imperfett. Li għandu evidentament il-mankanzi tiegħu, id-djufijiet tiegħu, tajjeb. Però nkunu qegħdin fir-relazzjoni tagħna miegħu u qegħdin wieġbu għal qegħdin nittrenjaw li nafusna fil-manswitudni, fil-paċenzja u għajdu li ma min minna m'għandux il-lok li jikber fil-paċenzja. Kollha kemm aħna. Anke l-Bibja tajda ċaru tont. Il-koll kemm intkom għandkom bżonn il-paċenzja tgħidilna. U l-post tax-xogħol huwa arena eċċellenti fejn hemmhekk nistabru u nkomplu nafdaw fil-providenza ta' Alla. Alla hawnhekk puġġieli.
Post tax-xogħol allura jsir skola ta' kuljum bħal nibgħatu tfal l-iskola, aħna nfusna mmorru f'din l-iskola fejn nitalmu l-umiltà. Fejn nitalmu l-umiltà, illi hija nasab jiena waħda mill-virtujiet l-ogħla u l-aktar indispensabbli. Nitalmu l-umiltà fejn il-fidi tagħna titgħallem tistrieħ fuq l-arranġament ta' Alla missierna għalina. Alla hekk irranġalija. Aħna nemmnu fil-providenza ta' Alla. Mhux ħajjitna biex aċċident, mhijiex kombinazzjoni. Alla jaf bina ismijietna miktubin fuq il-pala ta' idej u jaf fejn għandu jpoġġina fil-ħajja tagħna. Osservazzjoni oħra. Il-fedeltà fi ħwejjeġ kejkna u minn ġurnata l-oħra nagħmlu ħwejjeġ kejkna vera. Mara tad-dar illi taħsel l-art, taħsel il-platti, tbiddel l-ħriq, il-tarbija. U l-istess ħaġa l-iskrivan illi jimla l-formoli, joħroġ l-applikazzjonijiet. Kollha kemm aħna nagħmlu affarijiet forsi għalina jidhru kbar, imma għal ħaddieħor mhumiex kbar. Però dik il-fedeltà li aħna nkomplu nagħmluhom dal-ħwejjeġ kejkna x'ikun qed jiġri? Il-karattru tagħna jkun qed jissawwar. Bħal meta għandek skultur beda bi blokka irħam ma tinarafx u jibda jiċċippja bil-martell u l-iskalpell u jibda joħroġ il-figura jew l-iskultura li għandu f'moħħu. Bil-mod il-mod. U l-istess ħaġa fuq il-post tax-xogħol il-fedeltà tagħna fl-ordinarju. L-ordinarju fih is-sabiħ tiegħu wkoll. Hemmhekk nkunu qegħdin nikbru. Meta tkun puntwali għax-xogħol puntwali. Mhux suppost tibda fit-8 u tasal fit-8 u kwart. Mhux ħadd ma jgħidli xejn. Le. Inti mħallas għal dawk is-sigħat. Għatihom dawk is-sigħat mela. Meta ukoll tlesti ħidmietek kompletament mingħajr ma tillarga, mingħajr ma tiskarta, mingħajr ma titgħażżen. U mbagħad tmur led-dar tmur ħajjien. Għandek raġun, ix-xogħol jgħinna. U għalhekk hemm ir-raqda mbagħad ta' bille biex inti terġa' tqum frisk u ħadd tkompli fid-doveri tiegħek. Imma rridu narfu illi il-fedeltà għandha tkun f'kollox. Min hu fidil fil-ftit se jkun fidil fil-ħafna. Imma jekk inti m'intix fidil fil-ftit taqqas fil-ħafna minn ħadd tkun. U allura din hija r-realtà illi fuq il-post tax-xogħol kemm jiġun opportunitajiet li tqarraq illi tgħawweġ tikka l-verità għax hekk ma tagħmilx hekk ħadd tiġi fit-trabil ma' supervisor, jew jekk mhux ma' supervisor ma' sħabek, għax ma komplejtx magħna. Vera? Kemm irid tkollok fibra morali qawwija biex l-impjegatur tiegħek lis-Sid Ġesu Kristu taqdih b'mod eċċellenti. Hija għalqa ta' trenjar, hija hemmhekk qegħdin niġu ittrenjati fis-santifikazzjoni. Il-taqdis tagħna javvanza mhux b'deċiżjoni drammatiċi. Mhux b'xi deċiżjoni li le. Tavvanza beluf ta' ubbidjenzi ċkejknin. Li għamlu d-differenza kollha, jkunu qed isawru r-ruħ tagħna fil-kwiet, jkunu qed jiffurmawna quddiem Mulej. Osservazzjoni oħra dwar ix-xogħol. Ix-xogħol jittrenjana fl-imħabba li jproxmu b'mod konkret. Ħafna drabi naħsbu dwar l-imħabba bħala ideal, fi sħab, oli, sabiħ, tajjeb naħsbu dwar l-imħabba imma x'inhu biex nagħtuha l-imħabba? X'inhu biex nurruha? Tifhem. Ħafna drabi aħna naħsbu nħobb il-min ħobbni. Ġesu qed oltra minn hekk. Ħobb il-min ma jħobbokx, ħobb l-edewa tiegħek. U kulħadd għandu l-edewa tiegħu fuq post tax-xogħol. Kulħadd. Hemmhekk issibhom
għaliex jekk inti traskurat, ovvjament għandhom raġuni duru kontrik. U jekk inti tagħmel xogħolok tajjeb u kif suppost ukoll ħajduru kontrik. Għax inti qed ittalla kwota akbar minnhom u qed tikxifhom. Però il-post eccellenti fejn nistgħu inħobbu l-proxmu tagħna huwa propjament ma' dan nies illi nerġa' ngħid ma żinjhomx aħna, sibnihom hemmhekk. Għatifem, imma rridu issa nirrelataw magħhom. Għandhom il-personalità tagħhom, għandhom id-djufijiet tagħhom, għandhom il-konvinzjoni differenti tagħhom. Għatifem, għatej, jew buddisti dawn. Għatifem, imma l-għatej l-ek ħobbom. Ħobbom fejn ssibhom. Dan huwa, da kollu jagħmel il-post tax-xogħol arena sfidanti għall-imħabba tagħna. L-imħabba fuq il-post tax-xogħol mhijiex primarjament sentimentali. Imma tintwera bis-sabar li turi ma' ħadd ieħor, għandek kollega diffiċli, stabar bih. Sabar bih. Għandek iċ-ċans ukoll li turi ukoll ekwità aktarx mill favoritizmu, aktarx milli inti tifforma klikka ma' dan nofsu żżana nies. Ekwità ma' kulħadd, tistma' l-kulħadd l-istess. Għax kulħadd ħaqqu l-istess dinjità u l-istess imħabbux vera. Illi id-diskors tiegħek ikun veraċi. Mhux imdawwar u maġun għall-konvenjenza tiegħek. Diskors veraċi. U anke tissapporti id-debolizza u d-djufijiet ta' ħadd ieħor mingħajr stmerrija. Mingħajr ma tbejjed f'qalbek kontrihom. Qed taċċettahom kif huma. Osservazzjoni oħra hija din il-xogħol jikxef l-integrità u l-motivi tiegħek. Meta nitkellmu integrità li tkun bniedem sewwa. Bniedem sewwa quddiem Alla. Kif iġġib ruħek fil-privat fejn ħadd mu jaraq, iġġib ruħek ukoll fil-pubbliku. Dak huwa bniedem integru. Illi m'hemmx faċċi. Il-xogħol jikxef l-integrità u l-motivi tagħna bħala impjegat tkun mħajjar u mġarrab regolarment biex iċċajpar l-linji morali. Di sewwaw ma naraw kif nirranġaw. Tifhem. Illi ukoll nesaġeraw ir-riżultati. Naħbu l-iżbalji tagħna. Inwaħlu f'ħadd ieħor. Il-xogħol jikxifna. X'integrità għandna quddiem il-mulej. Ix-xogħol huwa taħriġ. Huwa taħriġ. Eżerċizzju illi fih qegħdin nfittxu l-approvazzjoni tal-Alla, mhux tal-bnedmin. Iva, s-sostival għandu dritt illi inti s-servizz illi pretendi minni. Imma ħammur ola minn hekk jien. Jiena rrid noġob lill-mulej. Irrid nfittex l-approvazzjoni tiegħu. Tiegħu anke meta jkolli niksira ma' sostivala. Jekk is-sostivala jgħidli ma ġannat dawn din l-evidenza għandna din l-analiżi tal-kumpanija, ibdilha daqsxejn, ngħidlu ma nistax, ta'. Għaliex ma nistax, mhux għall-kumpanija l-integrità. L-integrità. Illi jista' jkollha prezz. Illi inti bl-integrità tiegħek tista' titlef l-impjieg tiegħek. Naħsbu fuqha din? Il tista' titlef l-impjieg, titlef ħobżok. Għax inti bniedem integru. Finalment, il-xogħol jurina jekk il-fidi tagħna hijiex 24 siegħa kuljum. Għaliex issib insara illi fuq ix-xogħol joperaw b'set differenti ta' valuri. Għandhom set differenti, għandhom prinċipi differenti li jgħoddu fuq post tax-xogħol, mbagħad mill-5 l-qudiem isiru Kristjani mill-ġdid. Ix-xogħol jurik jekk il-fidi tiegħek hijiex 24 siegħa kuljum.
ħafna Kristjani wkoll għandhom f'moħħhom din l-idea żbaljata totalment. Illi hemm ministeru spiritwali, illi dan huwa l-importanti, illi tippritka l-kelma, li tivanġelizza, illi titlob, dan huwa vera importanti. Imma ix-xogħol sekulari dak għax bil-fors biex ikolli l-paga. U hemmhekk qed taqsam il-ħajja tiegħek fit-tnejn. Meta l-Bibja ma ttik ebda permess li tagħmel hekk, ebda permess. Sekulari u spiritwali fil-Bibja ma jeżistux. Ġesu jgħid illi kull pulzier kwadru u kull sekonda ta' ħajtek, Ġesu jgħid dwarha dik tiegħi. Ma għandek ebda dritt il-fuq post tax-xogħol iġġib ruħek b'mod differenti minn ħinijiet oħra. Irridu nifmu il-sinjorija ta' Kristu, il-lordship, is-sinjorija ta' Kristu hija għal ħajjitna kollha. Inkunu fejn nkunu, ma min nkunu, f'liema ċirkostanzi nkunu. U fuq il-post tax-xogħol hemmhekk nuru illi jiena mhux biss nemmen fil-mulej Ġesu, imma wkoll id-deċiżjonijiet tiegħi, ir-relazzjonijiet tiegħi, kwalunkwe ħaġa oħra li tiġi fuq post tax-xogħol irid nagħmilha għall-unur u l-ġieħ tas-Sit u Salvatur tiegħi. Ekku, kif infatti jgħid Grigor il-Kbir fis-seklu 6, kien isqof ta' Ruma u kiteb ktieb li baqa' famuż u għadu jinqara sal-lum, ir-regola pastorali, fejn jagħti pariri lill-mexxejja tal-knejjes kif għandhom jeżerċitaw il-ministeru tiegħu, però li jgħod ukoll għal kull ħaddiem. Xi jgħid fih? Kwotazzjoni. Il-ferħ veru l-aħwa tant eżis ma nsibuhx fil-pjaċiri tad-dinja, iżda f'servizz fidil lejn Alla. Meta nfittxu nwettqu l-kmandamenti tiegħu mhux minħabba l-biża', iżda bl-imħabba. Imbagħad lubna ifuru bisliem. Għax hu miktub il-kmandamenti tiegħu mhumiex gravużi, mhumiex tqal. Għax l-imħabba tħaffef kull kompitu, kull task li għandna qudiemna, l-imħabba tħaffifa. U l-ubbidjenza perfetta issir id-delizzja tagħna. Dik l-ubbidjenza perfetta nixtiequ nagħtu lil Mulej issir l-għaxqa ta' ruħna. Dan huwa l-ferħ tal-ħajja Kristjana li tkun ikkonsmat bid-dover u frattant iffriskat bil-grazzja tal-preżenza tiegħu. Di l-aħħar ħsieb jogħġobna ħafna. Ikkonsmat bid-dover, dmiri rrid nagħmlu sew għal ġieħ ta' Sidi Ġesu. U allura jekk ħad tagħmel dmirek sew ħatejja, imma fl-istess ħin jgħidilna ħankunu iffriskati bil-grazzja tal-preżenza tiegħu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar, meta nidru quddiem it-tron abjad u kbir fl-aħħar jum, dak li qiegħed fuq it-tron jgħidilna offi għalik, jaqaddej tajjeb u fidil. Kont fidil fil-ftit, iva. Kont taħdem ġo fabbrika li kont numru. Kont sempliċement numru hemmhekk. Kont fidil fil-ftit. Jaħan għamlek fidil fuq ħafna. Idħol fil-fer ta' sidek. Amen.